Il-ħadd it-tajjeb. Illum 3 ta' Diċembru il-Knisja tagħti bidu għal sena liturġika ġdida, l-Avvent. U għalhekk nilqakom għal din il-quddiesa mmexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna mill-Kolleġjata ta' San Pawl Nawfragu il-Belt Valletta. Jikkonċelebra il-kapitlu ta' San Pawl tal-Belt. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. Qed nieħu pjaċir nara diversi tfal. Kemm ħaġa sabiħa li fil-laqgħa tal-komunità ikonna wkoll il-ġenerazzjonijiet żgħażagħ. Ikonna l-ġenerazzjonijiet kollha. Insellmilkom minn din il-parroċċja żgħira ta' San Pawl Nawfragu fil-Belt Valletta. Aħna nibdew sena oħra tal-laqgħat flimkien nhar ta' Ħadd b'dan l-istaġun sabiħ tal-Avvent. Avvent ġejja mill-kelma Latina adventus. Qed nistennew xi ħadd li ġej, il-miġja ta' xi ħadd. U allura nafu għax diġà bdejna nixelu dwar tal-miliet li l-ewwel miġja li qed nikkommemoraw u li se nagħmluha fil-25 ta' Diċembru hija l-miġja ta' Ġesu fostna Alla magħmul bniedem. Imma aħna f'dan l-avvent ukoll niftakru lil nfusna nfakru lil nfusna li qegħdin ukoll nistennew jiġi fil-glorja. Ħa jekk tiftakru x'ngħidu wara l-konsagrazzjoni meta s-saċerdot jikkonsagra l-ħobs u l-inbid. Ngħidu inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek kif tkompli. Nistennewk sa ma tiġi
fil-glorja. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. U dak huwa wkoll avvent. Qed nistennew il-Ġesu sa ma jiġi fil-glorja. Illum Ġesu jgħidilna stennewni ta' iftħu għajnejkom għodu attenti. Ma dak iktar tard. Ejjew fil-bidu ta' din il-qudiesa nitolbu maħfra l-Alla ta' kemm il-darba insejnieh l-Alla. Jina toġobni ħafna talba ta' San George Preka. Ħanajduha flimkien. Sinjur Alla, ejdu warajja, Sinjur Alla, jiena għandi bżonnok. Jekk aħna għandna bżonn il-Alla, nistennewh bil-ferħ. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla li tista' kollox anqal fil-fidili tiegħek irrieda li bis-saħħa ta' emejjel tajba joħorġu jiltaqgħu ma' Kristu ibnek li ġej biex jissieħbu miegħek fil-leminija tiegħu u jistoqilhom jiksbu is-saltna tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jisalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarem il-ktib tal-profeta Iżajja. Int mulej missirna, ismek il-feddej tagħna minn dejjem, għaliex mulej iġġerna nwarbu minn triqatek u twebsinna qalbna biex ma nibżawx minnek. Erġa' lura minħabba l-qaddej tiegħek it-tribujiet li huma wirtek. Mhux li kont tiċċara tismewwit u tinżel minn hemm u jiteżżu l-muntanji quddiemek. Meta int tagħmel ġubijiet li ma konniex nistennew, sa mill-qedem qatt ma smajna bihom. Widna qatt ma semet, għajn qatt ma rat Alla bħalek. Alla li jħabbrek għal min jittama fih. Int tilqa' lil min jagħmel is-sewwa bil-ferħ, lil dawk li jiftakru fit-triqatek. Ara, int kont magħda palina u aħna dnibna, domna fid-dnubna u kontrik omna għal ħafna żmien, tniġġisna il-kol kemm aħna, bħal ċarruta maħmuġa l-aħjar emejjel tagħna, bħal werqa il-kol dbilna u ħżunietna bħal riħ ġerrewna. Ħadd m'hawn li jsejjaħ ismek li jitħarrek biex iżomm miegħek, għax int ħbejt twiċċek minna u rħejtna f'idejn ħżunietna. Madankollu mulej int missierna. Aħna t-tafal u int il-fuħħari, aħna l-koll emili dejk. Il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Reġġana li konna Alla tal-eżerċti, itfa' fuqna id-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. Flimkien, reġġana għalli konna Alla tal-eżerċti, itfa' fuqna d-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. Oraj ta' Izrael għati widen, int li qiegħed fuq il-kerubini, iddi, għajjem il-qawwa tiegħek u ejja ħas-salvana. Flimkien, reġġana li konna Alla tal-eżerċti, itfa' fuqna d-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. Erġajja Alla tal-eżerċti, ħares mis-sema wara u żur il-din id-dilja. Ħussib dak li ħawlet lemintek, ir-rimja li int kabbar talik. Flimkien, reġġana li konna Alla tal-eżerċti, itfa' fuqna id-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. Ħatkun idek fuq il-bniedem tal-emintek, fuq il-bniedem li int saħħaħ talik. Aħna ma nitbetux minnek, roddinna l-ħajja u aħna nsejħu ismek. Flimkien, reġġana li konna Alla tal-eżerċti, itfa' fuqna id-dija ta' wiċċek u nkunu salvi.
Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, grazzja u slim minn Alla missierna u l-Mulej Ġesu Kristu. Jina niżiħar dejjem lil Alla tiegħi minħabba fikom għal grazzja li Alla tagħkom lilkom fi Kristu Ġesu. Fih intom stanejtu f'kollox, f'kull kelma, f'kull erf daqskemm ix-xhieda ta' Kristu kienet imwettqa fikom. Għalhekk mintom nieqsa minn ebda don, intom u tistennew id-dera ta' Sidna Ġesu Kristu. Huwa hu li wettaqkom sal-aħħar biex tkunu blaħtija fil-jum ta' Sidna Ġesu Kristu. Alla iżomm kelmtu. Minnu kontu msejħin biex titħlu fix-xirka ta' Ibnu Sidna Ġesu Kristu. Il-kelma tal-Mulej irroddu ħajr lil Alla. It-tiba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: kunu għajnejkom miftuħa, issru, għax ma tafux meta jasal il-waqt. Jiġri bħal meta bniedem ikun siefer u telaq mid-dar, iħalli kollox f'idejn il-qaddejja tiegħu, kull wieħed fuq xogħlu, u lil tal-bib jordnalu biex jibqa' jisal. Mela issru, għax ma tafux meta jiġi sit id-dar, jekkux fil-għaxija, jew f'nofs il-lejl, jew xin jidden is-sedduq, jew inkella mas-sebħ, li ma jmurx jiġi għall-arrieda u jsibkom reqdin. U dak li qed ngħid lilkom qed ngħidu l-kulħadd: issru. Il-kelma tal-Mulej. Kif qedtilkom fil-bidu b'dan il-Vanġelu qegħdin nibdew nisimgħu wieħed mill-erba' ħbieb tagħna li tawna Evanġelju aħbar it-tajba. Dawn l-erba' ħbieb huma Mattew, Mark, Luqa u Ġwanni. Dawk li aħna ngħidulhom evanġelisti għax tawna l-aħbar it-tajba, tawna l-Evanġelju ta' Ġesu. U dis-sena bdejna naqraw siltiet mill-Vanġelu tal-ħabib tagħna San Mark. Is-simbolu ta' San Mark huwa iljun bil-ġwienaħ. Peress li San Mark imma, u veru ħabib tagħna dan, kiteb Vanġelu qasir li qsar wieħed. Allura matul din is-sena wkoll se nisimgħu siltiet mill-ħabib ieħor tagħna Ġwanni l-Evanġelista. Għax aħna fil-ħdud, sena wara sena, l-ewwel nisimgħu siltiet mill-Vanġelu ta' San Mattew, dak kien is-sena li għaddiet, issa bdejna nisimgħu siltiet mill-Vanġelu ta' San Mark, is-sena d-dieħla siltiet mill-Vanġelu ta' San Luqa. U nerġgħu nibdew hekk ċiklu ta' 3 snin fejn naqraw Vanġelu differenti nhar ta' Ħadd. San Ġwan jinqara kull sena, mhux kull 3 snin, kull sena fil-festi l-kbar, fil-miliet, fil-ġimgħa l-kbira, fl-għajt il-kbir. U anke meta jkun is-sena ta' San Mark peress li qasir, fis-sajf nisimgħu ħafna il-Vanġelu wkoll ta' San Ġwan. San Mark jagħmel bħal sħabu l-oħra Mattew u Luqa, jagħtina kliem ta' Ġesu fuq tmiem id-dinja, anke tmiem ta' ħajjitna.
Il-Vanġelu tal-lum jintażel fl-ewwel ħadd tal-Avvent għaliex propju jfakkarna x'irid ikun il-ħsieb tagħna, l-atteġġjament tagħna biex nużaw kelma tqila, meta qegħdin nistennewh jiġi fil-glorja. Mela aħna diġà bdejna nixelu dwar tal-miliet għax ħerqanin li ċċelebraw l-ewwel miġġa tiegħu bħala bniedem u nagħmluha fil-25 ta' Diċembru. Imma f'dan l-ewwel mument tal-Avvent, illum l-ewwel ħadd, it-tieni ħadd, niftakru ftit li aħna għadna qegħdin nistennew il-Ġesu. Mhux għax ma ġiex, għax irid jerġa' jiġi. U se jerġa' jiġi fil-glorja. U x'qalilna waqt li qed tistennewni ħajjitkom gawdu wasal aħħar. U taħluwiex għax din il-kelma li tisar xi tfisser. Il-ġenituri tagħkom jafu x'inhi s-sara, meta min iħadmek jgħidlek għamilli sija oħra, sara, inħallsek sija u nofs. Is-sara hija li tmur lil hemm mill-ħin tal-mistrieħ u tibqa' taħdem. Aħna qed jgħidilna Ġesu issru, torqdux, imma tgħidli imma jiena hemm bżonn nistrieħ mela le, imminti anke waqt li tistrieħ. Fil-qalb tiegħek jibqa' stenna lil Ġesu kif? Billi dejjem tażel it-triq tal-imħabba. Min għandu għajnejh miftuħa bħalma jgħidilna Ġesu, min jisar, ħajtu tkun dejjem imħabba. Meta jiena ninħela fir-rabja, fil-kattiverja, fil-mibeda, fis-saħta ta' min jobodni, qed naħli ħajti. Minix qiegħed nisar, ħajti qed tiżgiċċali minn idejja, qed naħliha. Minflok ġenna issir infern. Ġesu qed jgħidilna jiena tlaqt, immaġinaw qed jgħidilna issa jiena jisni tlaqt. Ħallejt kollox f'idejkom. Issa meta niġi ħanamlu l-kontijiet. U intom, sakemm niġi, ħudu ħsieb. Bħalissa pereżempju qed jiltaqgħu il-kbar tad-dinja, inkluż anke il-Prim Ministru tagħna, biex jiddiskutu x'se nagħmlu b'din id-dinja sabiħa li għafdalna l-mulej. Se nkomplu neqirduha, se nagħmlu biha. Għafdajilna f'idejna. Din id-diskussjoni importanti fuq il-klima. Imma anke fir-relazzjonijiet tagħna bejnietna l-aħwa il-ħajja tal-familja, għax Ġesu jgħid kulħadd skont il-vokazzjoni tiegħu. Kollox ħalla f'idejn il-qadija tiegħu, kull wieħed fuq xogħlu, kull wieħed skont il-vokazzjoni tiegħu. Inti l-vokazzjoni tiegħek għafdata minn Alla lilek biex tieħu ħsieb. U dak huwa li tisar. Il-ġenituri tagħkom tfal jafu x'jiġifieri tisar ta' għax meta tkunu morda il-mama bl-inkwiet laqqas torqod sew bil-lejl u l-papa anqas. U għax kultant tiġi naqra sara mhux ta' sija u nofs ta' 3 sigħat, għax tiġi propju bl-inkwiet ukoll magħha. Imma għaliex jagħmlu hekk il-ġenituri tagħkom? Għax jħobbukom. U intom meta tikbru u anki issa ta' ħudu ħsieb. Il-Ġesu ngħidulu, Ġesu, waqt li qed nistenniek, għamel jiena nħobb dejjem. Mhux darbija u darba le, dak id-dwal tal-miliet jixelu u jintfew, intermittent jew xi jgħidulhom x'ma nifhimx. Ipetbtu il-fjamma tal-imħabba tagħna trid tixel dejjem. U hekk nilqgħu l-istedina ġe Ġesu li qed jgħid lil kulħadd, tfal, kbar, anzjani, żgħażagħ, isru, ħobbu dejjem. Ħajjitkom prezzjuża wisq. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox.
niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata ta' Ponzju Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. U għandu jerġa' jiġi biex jagħmel mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu u lej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben. Li hu meqjum mweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben. U li tkellem f'hom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqar ma' mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Qabel nagħmlu t-talbit tal-ġemgħa, ejjew niftakru x'għadna kemm stqarrejna. Minnhom għadnek u għandu jerġa' jiġi fil-glorja. Għandu jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. Dan hu l-avvent u għandu jerġa' jiġi fil-glorja. Din il-fidi tagħna. Dan huwa l-ferħ tagħna. Mela l-ewwel talba llum nitolbu biex din il-fidi li għadna stqarrina x'kultant aħna l-kredu ngħiduh in automatic sewwa ma nirrealizzawx aħna ngħidu. Illum qegħdin niċċelebraw din il-fidi li aħna nistqarru kull nhar ta' Ħadd. Nitolbuh li aħna nifhmuha din il-fidi sabiħa u qalbna timtela bil-ferħ tal-istennija ta' Ġesu. Nitolbu. Nixtieq nagħmel talba speċjali għat-tfal ta' din il-parroċċa, tfal kollha ta' pajjiżna biex dan il-miliet qegħdin fl-avvent, dan il-miliet ikun hemm min iberikom blozza u bis-sinifikat veru tiegħu il-miliet nifirħu fit-twelid ta' Ġesu. Nitolbu. Nitolbu għal paċi fid-dinja, mod speċjali fl-art fejn twieled Ġesu. Lis-sena fil-belt fejn twieled Ġesu Betlem, il-miliet se jkun biss fil-Knisja ġewwa. Għax hemm il-gwerra, ħafna nies ma tilfu x-xogħol, qegħdin imutu, ħafna tfal, eluf ta' tfal mietu wkoll. U nitolbu ħafna l-paċi. Nitolbu. Nitolbu biex il-bnedmin jarfu il-ħolqien li tagħna Alla kemm hu sabiħ u kemm hemm bżonn nieħdu ħsiebu. Nitolbu. Kulħadd jagħmel talba personali f'qalbu. Aħna niftakru fil-mama ta' Ġesu li qed tistenna it-twelid tat-tarbija tagħha f'dan l-avvent. Nitolbu għal mamajiet kollha li jistennew it-twelid tat-tarbija tagħhom biex jgħozzuha, iżommuha u għal dawk kollha li f'pajjiżna fid-dinja jħabirku biex aħna nkunu kultura li taf taraf il-ħajja u d-don tal-ħajja. Bi Kristu sidna. Fostna mulej, biex tifdina mitnu.
ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' Mulej l-offerti li qegħdin nagħmlulek mill-ġid li inti nnifsek tajtna u għamel li l-qima li nagħtuk bihom fuq l-art tħejjina għal frott tal-fidwa li inti tatina fis-sema bi Kristu Sidna. Il-Mulej magħkom. Nerfgħu lubna l fuq. Niżuħaj lill-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U bl-ewwel miġġa tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li int ħejjejt minn qabel u fetħilna t-triq tas-salvazzjoni ta' dejjem. Biex meta jiġi darb'oħra fis-sebb tal-kobor tiegħu niġbru fl-aħħar bid-der il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennewh bit-tama għax inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, maqtejja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 u li Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int Mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tali dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratti l-ħajr tali dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek Mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar Mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħolli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostlu missierna San Pawl u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu u l-ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna.
missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li tritin kif is-sema ekda fl-art. Obsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru li minu ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lidna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binanna l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħniena tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf Talla, danu li neħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun fejn. Israel.
nitolbu. Għamil mulej l-misteri li għal-jom inġbarna ikunu taġġita lina, għallimna bijom inħobbu l-ħwejjeġ tas-sema u li fil-mixja tagħna fost dak kollu li għaddi minn din id-dinja stess nintrabtu ma' dak li jibqa' għal dejjem bi Kristu Sidna. Żewġ suġġerimenti aħna nibdew l-avvent l-ewwel nett xi ħaġa li nistgħu nagħmlu għallum wara nofsinhar illum il-Belt Valletta hawnhekk stess se jkun hawn mixja favur il-ħajja, niftakru li l-avvent huwa wkoll il-mument tal-istennija tal-Madonna u tistenna biex twellet il-Ġesu. Min jista' jipparteċipa f'din il-mixja favur il-ħajja inħajru biex jagħmel hekk fit-tlieta mill-Miħdej Kastilja. Imbagħad suġġeriment smajtu id-diffikultajiet li hemm fil-post fejn twieled Ġesu Betlem. Ħafna mill-irġiel tal-post, in-nies tal-post tilfu x-xogħol m'għandhomx biex jiċċelebraw il-miliet kif jixraq. Betlem din is-sena skont kif qal l-ambaxxatur tal-Palestina se jsir biss fil-knejjes m'hemm xejn barra. Ma min jista' jfaddal xi ħaġa dal-avvent u mbagħad permezz tal-Caritas inkunu nistgħu ngħinu daw in-nies nagħmluha din il-ħaġa. Niftakru mhux biss fil-bambin ta' Betlem imma fin-nies ta' fejn twieled. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem il-quddiesa mill-kolleġġata ta' San Pawl Nawfragu il-Belt Valletta illum f'dan l-ewwel ħadd tal-avvent. Jalla dan iż-żmien ta' stennija sakemm niċċelebraw il-miġja ta' Alla li sar bniedem bħalna ikun għalina żmien ta' riflessjoni fuqna nfusna u fuq ir-relazzjonijiet tagħna mal-oħrajn. Nawguralkom ilkoll avvent qaddis.